Id-deputat nazjonalista Karol Akolina uża konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Tiegħu biex jibgħat messaġġ lill-Lejdri Indelija li, li qatt għandu allegazzjonijiet serji fuq rasu. Karol Akolina wieħed mill-lekk msejħa 17 il leroj li kien il-perċimes fir ribelljoni waħda wara l-oħra li tqajmet kontra l-Kap Nazzjonalista, għadda battuta li mhux la kemm se tintlaqa' tajjeb mit mexxija nazzjonalista. One News staqsa jekku sejb għaj insisti li l-kap tal-oppozizjoni Adrien Delia jirħi t tal-Partit Nazjonalista fid-dawl tal-allegazzjoni t-serji li resqet Defni Karwana Galizja. Doktora Kolina, setiqqa t-insisti li l-kap tal-oppozizjoni Adrien Delia jirreżenja rezegna bit-mexxija jow tal-Partit Nazjonalista fid-dawl tal-akkużi gravi li għamlet Defni Karwana Galizja fil jow? F'botta ċara lejn Adrian Delija, Karol Akolina għalli da li huwa ħazin irid jiġi investigat u jittieħdu l-azzjonijiet. Jiena se nibqa' <għanil> insisti illi ssir ġustizzja u li dak li huwa ħażin wieħed jiġi investigat u jittieħdu l-azzjonijiet. Karol Akolina huwa figura prominenti fih il-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil fazzjoni li sa minn meta Adrian Delija ħat munt tal-Partit Nazjonalista għamlet minn kollox sabiex iċċekkel il-Kap Nazjonalista mill li meċi l-Partit ftal pieta. Akulina u tamiju ta' sekwiti fakru fl-allegazzjonijiet li kienet għamlet Karwana Galizja dwar Delija fejn sostniet li u għafetax kont bankarju fġerzi u daħħal flus ġejjini mill pr prostituzzjoni. Għal dawna l-allegazzjonijiet Delija għatmarit inadda fismu billi jitlob investigazzjoni dwaru. Fi frar li għadda għan jus kiex laqa sigrieta fejn fija Karol Akulina derħireċ me residenza tal-U wara għara laqa sigrieta fejn fija sorsi kienu għalu ma għan li kienu qed jiġu diskussa manuvri gbar pala parti minn pjan biex Edrin Delija i minn kap nazjonalista. Ħolf1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq 1 Permezz ta' One Play.